David Tejk ir rezegna beffetti medjat mis shadow Cabinet kif ukoll koli li l-un nifsu mil grupp parlamentari tal-partit nazjonalista. Tanħabru għan nifsu fuq il-mida soċjali fejn spiega li sejkun et jisospendi li l-un nifsu il-komissari u l-standes fil-ħajja publika George Hizler. Jevestiga il kas tijaw. Investigazzjoni mitluba minn Tejk stess dwar ħlasir pendenti ta' taxxa fil-kumpanija tijaw. Wa i-prezenta r tijaw li l-kap tal-partit nazjonalista Bernard Grek li ma r ġiet aċċettata. Riguard l-istorja dwaru fil-ħarġa tal-ħadd tal moto Today, David Take insista b'mod u tont kull ammont dovut l departiment tal-VAT kienu marbuta ma' skema ta' deferment ta' taxxa maħruġa mill-Gvern stese fil-perjodu tal-pandemija tal-Covid-19 u li ġew akkumulati fl-ħarsen Tant il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek insista li dawn huma l-standards li jemmen fihom u jipprattika il-Partit Nazzjonalista. Al-kuntrarju ta' Roberta Bela, illi ma jiddeċidix u din serji ta' governanza fil-grupp parlamentari tiegħu.